Nilqakom għal programm ieħor Politiko. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' lill-eks membru parlamentari Laburista Nowell Farrugia. Nirringrazzjak ħafna talli lqajt l-istedina tagħna. Mela, nibdew l-ewwel domanda. Minnu Nowell Farrugia? Tina daqsxejn background tiegħek. Isem, għandi 64 sena, missier ta' 3 tfal, mill-istess żwieġ. Il-kbir Sean għamilni nannu ukoll. Auguri. Għandu il-Kajron Valentina, miż-żewġ il-Triza. Amy u Lejken għadhom ma' Rajjes. Nawguralhom ukoll li jimxu waraħuhom. Ifhem, bniedem li inħobb l-umanità u devot ħafna li il-ħolqien li jikkumplimenta. Ġifieri jiena ngħix il-barka ta' kuljum fis-sens li jrid jasal għada biex naħseb bil-moħtada. Allura nkun ħerqan li jasal għada u nagħmel dak kollu li hu possibbli fid-jum li nkun qed ngħix qabel għada biex kemm jista' jkun nasal għal bxara ta' għada. Ġifieri ħaġa li żomm niqrib is-sens komun però. Illum mitlu f'wisq. Għax naqataw mamma natura. I mean, ninqataw minn mal-umanità wkoll. Maħniex niddefendu s-sens uman, you get my point? Jew le, ġifieri irridu niżviluppaw it-teknoloġija u mhux biss f'sens li tikkomplementa l-umanità, qed tifhem f'sens li qisu ma sar xejn tajjeb qabel. Tirreplace l-umanità. Ġifieri qisu l-ħut fil-baħar ma jikberx waħdu fid-diversità. Jisanka bruħ kollu aħna l-ħut. Mhux hekk. Dak li qed nispjega bis-sens komun, ġifieri tfajneħ wisq il-baħar is-sens komun. Allura peress li nġej minn qisu minn xelta li napprezza l-art is-sema u l-baħar u l-ħlejjaq kollha li jikkumplementaw dak kollu li biex ngħidlek inħoloq għall-umanità. Baqa' ħaj fija. Bqajt ngħixu. Alright, inti kont parti mill-gvern ta' Dr. Alfred Sant. Ministru. Kont ministru. Ministru. X'kien ħeġġek li tidħol fil-politika u meta dħalt? U għalfejn illum estax ma dekx daqshekk attiv fil-politika? Ifhem, jien mir-Rabat. Ovvjament inħobb ir-rabtin. Il-familjari tiegħi sa minn nannu Ninu l-Flej li kien miet fi frar tal-1970 kien ilu 39 sena president tas-Social Club. Mhux dak iż-żmien ma kinux jissejħu Partit Laburista minħabba l-Knisja, minħabba l-Gwerra Reliġjuża, minħabba twemmin politiku li kienu żmienijiet differenti f'Malta. Mbagħad kompla missieri kien ġifieri segretarju trade unionista wkoll bħal missieru. U fl-81 Mintoff u l-ministri li kellu, il-General Workers Union, dak iż-żmien kienu moviment, tilfu l-maġġoranza tal-voti. Ġifieri Fenek Adami kien kap tal-oppożizzjoni dak iż-żmien li rebaħ il-maġġoranza tal-voti minkejja li kien hemm gvern moviment għax kienu l-Union u l-Partit flimkien. Allura mbagħad bdejt interessa ruħi ovvjament għax kulħadd iħobb il-missieru, mhux veru? Kif inkun ta' spalla lejn missieri u mbagħad taf inti tkun konsistenti, tkun tixtieq tagħmel xi ħaġa, tkun kapaċi terfa' surtek, tkun iddixxiplinat, you call a spade fil-ħajja, tiffaċċja l-verità u tiġi għall-argument tal-ħajja ta' kuljum fejn tkun kapaċi biżżejjed eħtijati flok twaħħal f'ħadd ieħor. U f'dak is-sens irnexxieli nitla' 5 elezzjonijiet infila. Irnexxieli wkoll insir wieħed mill-ministri li kellu l-Prim Ministru Alfred Sant. U tinsix fin-96 il-Partit Laburista ġib il-maġġoranza li l-aħħar li kien ġab fis-76. Fin-1976 ġibna l-maġġoranza Laburista 20 sena wara. U ħafna Laburisti m'għandhomx konjezzjoni ta' dawn l-affarijiet. Però jiena bniedem kawtil, ġifieri nħobb noqgħod kwiet, n-nies jafu iktar minni, nsellmilhom. Inti kont ovvjament kellek il-responsabilità tas-sajt, l-iżvilupp rurali u l-agrikoltura. Nafu li da settur li ovvjament dejjem jinbidel u anke forsi l-użu tat-teknoloġija fih dejjem javvanza.
dak iż-żmien inti x'kont għamilt? U anke wkoll forsi fir-relazzjoni li l-Libja ġar tagħna sewwa bħala pajjiż. X'kont forsi ftemt magħhom dak iż-żmien li ovvjament stajna niggwadanjaw bħala pajjiż u nħarsu wkoll Ekku, I mean, jiena kont varajt il-crop rotation management, ġifieri. Inti għandek template biex tifhimni sew, ġifieri għandek ordni. Bħadd nissil ta' tfal kulħadd bir-relazzjoni tommu ta' missieru ġie. Mhux hekk. Issa l-agrikoltura l-istess, ġifieri il-bidwi għandu 17 il-minerali fil-ħamrija. Li dawk huma l-iktar għodda importanti biex ix-xitla u l-eruq u l-prodott finali ikunu tajbin. Ġifieri bħalma inti tittesti għall-glukos dak li ngħidulu t-sokkor u l-pressjoni, il-prodott ukoll titċekkjalu dak it-tip ta' livell ta' zokkor jgħidulu Brix level. Tifhem? Mela inti għandek dawk 17 il-minerali u l-crop rotation kien jaħseb kif bliktar mod matul dawk it-8 ġimgħat li jkun qed jikber il-karrottu, li jkun qed jikber il-pastat, li jkun qed jikber il-patata ma' dak in-numru ta' ġimgħat ikunu managed ħalli timra tinqas u jkun fija kwalità iktar għolja il-prodott. Dak kien l-ewwel inizjattiva illi jien bdejt bħala Ministru. Mbagħad bdejt ukoll infehem il-pubbliku ġenerali illi l-agrikoltura hija l-breakfast, lunch u dinner. Allura ma nistgħux inħarsu lejha bħala 1.8 jew 1.2 tal-prodott gross domestiku. Irridu nħarsu lejha mill-lat illi il-paga ta' familja tintefaq biex tmur għand il-butcher shop, biex tmur għand il-fish shop, biex tmur tixtri l-frott, biex tmur tixtri l-affarijiet għal-breakfast, għal-lunch ta' tfal l-iskola u għall-ikla ta' flaxija u għal-kolazzjon. Ġifieri meta ħriġt bil-familja mort għand dulċier, mort għall-pizzerija, mort ġubar illi għandek il-bar u għad-sokkor u frotti fermentat. Issa jekkux ġus, jekkux vermut, jekkux imbid, jekkux konjak, jekkux qamħu xar birra, ġifieri jew whisky. Inti tittifhem li dak huwa kollu l-materja prima tal-agrikoltura. Allura kont ukoll varajt dak li jgħidulu l-hands-on farming u l-hands-on fishing. Ġifieri Malta id-densità tagħha minn dejjem bdiet turi u kien ikollha sinjali fil-bjedja, pereżempju jien ilħaqt il-back garden industry fejn inti kellek familji jrabbu żermuċ, jrabbu ftit fnik jew ftit tiġiġ. Ħalli jkollhom bajt frisk qed niftehmu u jkollhom fejn nafin jew dundjan għall-miliet qed tifhimni jibdew isemnuh eċetera u jew ikollhom dak il-fenek li jrabbu d-dar. U mbagħad inti bl-iżvilupp tal-bini twaqqih ta' slums beda jinbnew aktar flats. Allura l-iskop tal-hands-on farming kien illi il-bniedem beda jiddiversifika il-ħaddim il-ħajja tax-xogħol tiegħu, ir-rwol tiegħu fil-ħajja ta' kuljum. Allura ma baqax ikellu dak il-luzzu biex imur jistat, ma baqax ikellu dak il-ħmar jew dak il-bal biex jasal fuq l-għalqa u jaħrad bih, you get my point? Allura tisma' għax m'għandniex ninvestu f'dan it-tip ta' edukazzjoni wkoll. U kont għad kumitat interministerjali kien imexxih niftakar assistant head dak iż-żmien Sertem Iżammit li mtarfa ġew Vella Karwana illum ħalla din id-dinja spiritwali u flimkien mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni kellna anka fil-buskett numru ta' ponies Shetland bil-karrozzella biex dak li jkun mal-mara u tfal tela u l-istudent ta' 7 snin, 8, 10, you know, zammejtu qrib dik it-tip ta' natura. U kien suċċess, ġifieri pereżempju fil-Pitkalija bdilna t-tinet li kienu perikolużi u għadni kull meta nintaqa' ma' xi bidwi li jarafni għax xarew qali. Jgħidli il-Pitkalija l-unika proġett li sar f'dawk it-sentej li għamilt Ministru inti. Meta għamiltilna dawk it-tinet. U kont għamilt tinet illi id-distanza kienet
taqbes il-platform biex ikun tajjeb għall-bidwi, ikun tajjeb għall-prodott, għall-pitkal u għall-ventitur, għax-xerrej. U kont għamilt poll kull 100 pied. Mhux kif kien hemm poll kull 10 piedi u kieku kienet sassir tal-konkos kienu x'għamlu poll kull 12 pied. Ġifieri ma kienx tkun vijabbli. U allura għamilna tip ta' struttura ta' space frame biex ikun hemm iktar spazju, iktar kumdità u nuqqas ta' periklu, ġifieri indirizzajna health and safety. Kont nipprova nagħmel l-affarijiet hekk jien mill-A sa Z. Mhux fejn qabel jew safejtini moħħi, fimt? Semmejt il-health and safety wkoll għax illum għandna ħafna regolamenti anke ħabba li u hekk, però il-health jien tinkwitani. Di li jessa morna l-mass production ta' kollox. Jintużaw ħafna pestiċidi, proċessi ta' malaj, xi ħaġa kienet tiskadi f'jumej saret iddum 6 xhur jew 3 xhur. Jien dak li da qed iġib ukoll marta qed inħawdu man-natura. Ifhem, huwa inkwetanti ħafna għax inti għandek ordni li ma tistax tillapazza ħafna biha. Jiġifieri meta inti tisma' l-bidwi jgħidlek jekk ma tbix ma żżomm xejn, xi ħadd irid jieħu stand. Imma m'hawnx min joħodha din l-stand li jżomm mal-verità. X'jiġifieri? Jiġifieri lil dan il-bidwi li b'mod dedikat ikun qed jagħmel kollox u jkun qed jagħti saħħtu u l-ħila tiegħu u l-kapaċità tiegħu kollha biex ilaħħaq dik il-frawla, biex ilaħħaq dak il-karottu għall-konsumatur, biex ilaħħaq dik il-kaboċċa, dik il-pastarda. Dana rridu nfehmuh illi l-ewwel irridu nagħmlu analiżi tal-kwalità tal-ilma, tal-kwalità tal-ħamrija. U nifhmu x'ridu nagħmlu biex intejbu dak kollu li huwa nieqes f'dak li huwa minerali u f'dak li huwa bilanċ tal-minerali f'dik il-ħamrija. Issa n-nies da timbaktu 3, 4, 5. Dak komplikata jaħammor rutini ħambiex. Sakemm il-bniedem ħajibqa' pagan jemmen balla jidej balla u jekk ma tidejx iġalek l-affarijiet jibqgħu hekk. U dak il-periklu għax inti minn għalik illi qed tagħmel xi ħaġa sewwa u fir-realtà ma tkun qed tagħmel xejn. Ġifieri aħna l-ewwel pass li rridu nagħmlu il-kontaminazzjoni tal-ħamrija u l-livelli tan-nitrati qed tifhimni tal-ilma fil-proċess tal-crop rotation, ġifieri sakemm idum jikber il-karottu sakemm iddum biex tikber ix-xitla, irridu nanalizzah kuljum. Bħal-minti pereżempju kuljum tiċċekkja l-pressjoni u fl-agrikoltura irridu nagħmlu l-istess affarijiet. Issa inti għandek id-Dipartiment tal-Agrikoltura jagħti kasu dan li tipprova tkellimhom jgħidulek li qed jagħti kasu tipprova kif naqbad ngħid you push forward, ġifieri tibbotta l quddiem li proof of the pudding is in the eating. Tista' tiċċekkja lil bricks levels pereżempju jiena nipprova nżomm kuntatt ma' kulħadd għax inti ma tistax ikollok rispett u mħabba lejn l-umanità u ma tiltaqax magħha. Meta mort inkellem l-esperti tal-farm jien għax għandi l-bdiewa omja wkoll qed ikabru l-istevja. Ġifieri storikament aħna importajnija l-ħlewwa l-sweetener naturali, aħna għandna bdiewa llum f'pajjiżna u qed ikabruha huma u qed ikabru wkoll il-ħxejjex għall-komunità Asjatika għax inti għandek il-Asian cuisine saw, għandek ħafna ristoranti jsajru u aħna qed inkabru l-karella, sa dak meta kont Ministru kelli proġett jien li bdejt nesporta dawk it-tip ta' prodotti għall-komunità Iżlamika ġo Londra peress li kellna 4 titjiriet. Allura kemm ili waqgħet mill-politika fit-2013 komplejt nipprova niżviluppa din it-tip. Insellem minn hawn il-ċali l-ġennin, ċali mikallef, il-farmhouse li mtaħleb u Trini li bqajna ħbieb kontinwi u qed nagħmlu dal-pass fil-imkien insellem minn hawnhekk ukoll il-Giuseppi ta' Seraqa ta' Burmarrat, sibuh bil-lam ta' Seraqa aħna għandhom il-poultry farm hemmhekk u slaughterhouse. Insellem ukoll lil Għaliex Abu Ġeja Sajt, illi kemmila li saret segretarja parlamentari, kemmila junior minister responsabbli mill-qasam tas-sajt, qiegħda timbotta lil bdiewa omja u qed tipprova tkun biex ngħidlek iktar ta' widen għal dak li jixtiequ
u qed jaspiraw li jkunu għax jiena finalment nemmen illi l-aġenda tal-istat ikollha issa wkoll il-marka tagħha fl-inklużjoni soċjali. U llum qed jiġri da, ġifieri kont naħsbu qabel u llum qed jiġri għax illum il-pajjiż għandu il-liġi li jgħidula social entrepreneurship u social business. Imma qiegħda taħdem din jiddependi naturalment mill-limitazzjonijiet illi ġib il-ħajja ta' kuljum Malcolm, jiġifieri inti forsi ħafna drabi l-prijoritajiet tiegħek ikunu differenti minn tiegħi, il-ġurnata ssetjata fuq 24 siegħa u ħafna drabi jippermettilek ħin biss għal dawk il-prijoritajiet. Ma tkunx tista' tlaħħaq mal-prijoritajiet l-oħra li tħoss li huwa prijoritajiet ukoll għax that's the circumstances. Ġifieri għandek rutina li trid ukoll tipprova tinterektja u tintegra magħha. Issa bħala gvern, u naħseb fil-verità anke bħala oppożizzjoni u għajmin isa l-mentalità tagħna kif ġiet, għandna ħafna li kienu jinħadmu sa ftit ilu. U f'daqqa waħda x'il-prezz tal-art ogħla b'mod stratosferiku tista' tgħid, ħafna nies qabdu bijaw dawn l-għalieqi u kulħadd qed jużahom jew biex jitfa' l-kamper jew biex jagħmlu l-picnics u hekk. F'pajjiż żgħir bħal Malta fejn dik konna rajnija wkoll fi żmien il-COVID, meta jkollok problemi bl-esportazzjoni forsi ħabba dew minn u hekk jibda jkun hawn prodotti neqsin u hekk. Jinkwetak li dil-biċċa mhux nagħtu każa u dejjem il-prodott Malti dejjem qed jonqos. Jinkwetani il għaliex hemm soluzzjoni għaliha. Waw ħan indirizza pereżempju żewġ partiti u il-kotra. Ġifieri l-kotra li tgemgem u teqret imma mbagħad fejni biex tipparteċipa għal dak li hu sewwa u magħruf. Mela pereżempju dan ġara il għaliex il-partiti ewlenin, Partit Nazzjonalista, l-Partit Laburista, l-Alternattiva u bija tal-stakeholders li jagħmlu tajjeb u jiġġeneraw l-ekonomija, qatt ma fehmu l-importanza illi dan huwa l-iktar stat b'densità għolja tal-popolazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Allura qatt ma ħasbu bil-għaqal biżżejjed b'alternattivi number one kif inbiju dis-sitwazzjoni ħalli nassorbu l-iktar fondi għax meta inti qiegħed il-qudiem f'xi ħaġa naturali, allura dik xi ħaġa naturali trid tispjegha. U pereżempju tgħidli allura kieku inti tkun qed tiggwida lil daw il-partiti x'tgħid. Pereżempju, kieku aħna ħadna ħsieb li għamilna master plan għal Bliturħula wara li waqqafna l-kunsilli lokali, konna nifhmu pereżempju nieħdu s-survey sheet tar-Rabat tan-1912 u tat-2012 li ikollu dejjem id-Dipartiment tal-Artijiet. Mhux il-mepa f'dan il-każ għax il-mepa xi ħaġa minn 1960 l-qudiem, eċetera. Mela inti hemmhekk tkun tista' tara kemm kiber Rabat, kemm kiber Birkirkara, kemm kiber Ħattart, kemm kiber Ħallija, kemm kiber l-Imġar, kemm kibret il-Mosta, u mbagħad allura tifhem x'hemm bżonn isir bid-dialogu. Ġifieri jekk qed nitkellmu fuq aċċessibilità, jekk qed nitkellmu fuq agrikoltura, jekk qed nitkellmu fuq idroloġija, jekk qed nitkellmu fuq il-patrimonju tal-ħitan tas-sejjieħ, jekk qed nitkellmu fuq soil erosion, qed tifhem dejjem sejra lejn il-baħar bil-flora, bil-fawna, bil-biodiversità, jekk qed nitkellmu kif ħanġorru l-ħamrija minn post għal ieħor sa nifhmu illi fl-ewwel żewġ filati dik il-ħamrija għandha l-biodiversità hemmhekk allura sa naraw kif nużaw metodi differenti kif inmexxu biex inmexxu jew nistorjaw fuq l-istess post minn fejn ħambatlu ħalli nagħmlu l-iżvilupp tal-ħamrija, eċetera. Ġifieri x'isir jaqbad bil-gaffa jħammel okej, jaffa għandu jimlija, imma inti trid tindirizza l-affarijiet professjonali, ġifieri inti jekk inti xirrid ngħid professjonali, ġifieri jekk inti tarbija tieħu 9 xhur, inti ma sax tiddeċiedi li ta' sitt lesta di. Il-professjonalità f'Malta qiegħda f'dak ir-rigward. Nara sa mnieħri, ġifieri m'hemmx. Isu m'hemmx dik il-kontinwità tal-verità. U l-verità jara bieħa, ġifieri inti jekk tmur ġo eżami u tmur kontra
it-tweġiba ma tġibx marka tajba. Tifhimni meta tirrispondi tweġiba vera, iġġib l-aqwa marki, u hekk il-ħajja. Il-ħajja għandha l-istess ħaġa, għalhekk illum daħħal anka il-fatt tal-importazzjoni. Aħna Malta storikament nimpurtaw kollox, ġifieri net importers. Nimportaw iż-żerriegħa, ġifieri aħna pereżempju jagħmel sens. U da bdejtu jiena mal-Ministru Evarist Bartolo meta kien Ministru tal-Edukazzjoni riċenti biex anka niżviluppaw il-vertical gardeners, il-living wall builders, ġifieri biex dak iż-żmien jiena il-Ministru Bartolo u s-Segretarju Permanenti tiegħu Sur Joe Caruana illum huwa l-Kummissarju tat-Taxxi Interni, kont qed ngħidilhom isma' jagħmel sens li nibnu skejjel konkos, bricks, alluminju, ħġiġ, mirja, eccetera, jew inkella rridu naraw kif niddiversifikaw il-binjiet ħalli l-istudenti jitelgħu iktar konxi tas-sostenibilità ambjentali. U pereżempju konna għamilna f'kull klassi bħala pilot project inserta għamilni il-Gżira għand is-Sindku hemmhekk jidilli għadu Konrad Boschman kien hemm ukoll Noel Kalleja Sur Mast li kien mir-Rabat. Konna nafu xulxin minn Santaga tar-Rabat mid-Depiro Youth Center u għamilna l-ewwel pilot project fejn fil-klassijiet għamilna living wall, ġifieri biex tifhimni ġnien mal-ħajt jew green wall jgħidulu llum aħna ridna nsejħulu living wall għaliex għax inti l-pjanti u s-siġar jipproduċu l-warm oxygen, ġifieri jien u intu kulħadd jekk joqgħod split of a second mingħajr warm oxygen taqbad f'koma. Allura inti meta għandek il-pjanti qed jarmu dak l-ossiġnu fil-klassi qed tibbilanċa dehydration levels għax il-ġisem kollu ilma, allura dak li jnixfu u jikkontribwixxi li jnixxef lill-teacher li qed jagħmel il-lezzjoni lill-istudenti li jkunu qed jisimgħu qed tifhimni u fl-istess ħin qed tibbilanċa noise levels għax inti meta qed tagħmel ħajt qed tuża affarijiet naturali. Ġifieri għandek l-injam, għandek il-fabrik mis-suf tan-naċ, flok ħamrija mwafqa mal-ħajt. Allura peress li inti għandek 28 student jitkellmu, jmexxu siġġu, whatever, dak it-tip ta' distortion li l-istudent jitlef ħafna mis-sequence tiegħu biex jikkomunika mal-edukatur, tkun qed tibbilanċjah, tkun qed tikkaratterizzah u tħallih iktar, you get my point, jevolvi b'mod sostenibbli u b'mod li toħloq l-ambjent veru fil-klassi. U kien proġett tajjeb, imma mbagħad li kien ġara kien inbidel Sur Caruana minn Segretarju Permanenti u l-line of thought tal-iżvilupp tal-iskejjel li kellu dak iż-żmien Sur Frank Fabri li ħa r-rwol tiegħu warajh ma kienx jaqbel magħha. Allura mbagħad il-proġett waqaf u ħasra ħanajdlek għaliex ħasra għax dak il-proġett kien maħsub biex dik il-faxxa ta' studenti bi 15 u 18% li wara 16-il sena skola, is-sistema edukattiva ma jirnexxilix tirbaħhom bħila, konna qed naraw illi dal-proġett il-Purer Classrooms Green Schools isir minnhom. Fil-fatt kien hemm kulleġġ qed jinbena u llum jidil 16 plus hemmhekk fil-Gżira li kellu jkun dan it-tip ta' kulleġġ biex għax inti kont nitkellem mal-edukaturi għax jiena nħobb niqpa l-istudent tal-edukaturi tiegħi. Minn Form 2 minn Form 3 jibda jurik l-istudent mhux qiegħed hemm mas-syllabus. Le mhux jekk Allura konna imma mbagħad Sur Fabri kellu line of thought differenti. U rispetta għax min jikmanda jagħmel il-liġi, you get my point. Naħseb illum qed naraw ir-riżultat però ta' ħafna affarijiet. Jikmanda jagħmel il-liġi. Fi żmien meta inti ovvjament kont bħala Ministru, Alfred Sann nafu li kien għamel kampanja kontra li nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Issa ovvjament tħanna. Taħseb li llum li għaddew daw is-snin kollha qed nigwadanjaw fil-verità jew qegħdin lura, jew hemm ħafna punti li kellu. Jiena ma kontx nifhem illi Alfred Sant qed jagħmel kampanja kontra l-Unjoni Ewropea. Kollox full members. Jiena kont qed nifhem illi Alfred Sant kien qed jgħid ismara. Jekk aħna se nmorru għal one size fits all
minħabba l-economy of scales tagħna qatt mhux jkun matul li tiddeċiedi dak il-ħin iwa jew le. Allura ejja niżviluppaw partnership. Biex permezz dan il-partnership aħna nżommu ir-relazzjoni tagħna fl-aqwa interess fejn huma l-prinċipji tal-Unjoni Ewropea. U mbagħad nżommu l-aqwa interess tagħna fejn hu n-newtralità u fejn hu ir-reġjun tal-Mediterran fl-istess scale u fl-istess livell. Imma n-nies jaraw il-Mediterran żejjed, n-nies għandhom ħafna double standards mal-Arab, ma rridx inkun ħabib, ma rrid inkun ħabib mal-Ingliżi u mal-Ġermaniżi dawk aħjar. Dawn huma realtajiet tal-ħajja, ġifieri aħna maħniex qisna bħala poplu ċittadini ta' dinja waħda. Jisu aħna d-dinja tagħna differenti minn tal-bqija tan-nies l-oħra. U jiena ġenwin f'dawn l-affarijiet, nindirizza l-verità niftehmu jew le, ġifieri anke inti meta titkellem fuq il-politika tal-Western issib is-support. Meta titkellem fuq il-politika Mediterranja kulħadd jaħsbek illi int miġnun. Ankun ċar, ġifieri forsi qed nuża kelma mhux f'posta kulħadd imma l-maġġor parti tan-nies. Ġifieri nikkorreġi lili nnifsi, il-maġġor parti tan-nies ma jħarsux lejn il-Mediterran kif iħarsu lejn l-Ewropa u naħseb dak kienu wkoll arma kontra tagħna x'jiena kont wieħed min-nies illi nikkondivivi dak illi kien jagħmel Prim Ministru Alfred Sant illi ngħid kienu l-aqwa mumenti ta' ħajti li ħdimt miegħu. Kien bniedem bravu ħafna, kien bniedem edukat ħafna. Bħali u bħal kulħadd ikollu ħafna difetti, però kien l-umiltà tiegħu fejn anke jekk ma taqbilx miegħu kien jispjegalek, jiġifieri mhux billi ma qbilx miegħek inti ma terfax ir-responsabilità ta' dak li temmen u ta' dak li stqarrejt, jiġifieri jien ma rridx ngħidlek għamel U-turn qed niftehmu jew le, jiena qed ngħidlek x'inhi l-opinjoni tiegħi. Jiġifieri dejjem kien f'da sens, dejjem dialoga f'da sens miegħu dejjem apprezzajtu għax inti fil-politika jkellek ħafna pressure. Kif qed nispjegalek, jiġifieri jien immaġina laqqas segretarju privat ma kelli, jiena ġibt il-Joe Smith, il-fotografu, biex ikun is-segretarju privat tiegħi, ma kienx interessaħ minħabba l-pressure li kien jinvolvi u bajt ma sibx u kelli naħdem mingħajr segretarju privat. Imma mbagħad kif naqbad ngħid, meta inti tkun sod quddiem l-isfidi tiegħek, imbagħad tirbaħhom. Pereżempju, jiena il-Ministru Ċensugalja, ħabib tiegħi nsellimlu minn hawn, li dejjem konna ħbieb, kien ipproġetta li jagħmel bank taż-żerriegħa. U jiena qed tisma' qatt għandi bank u nagħmel bank taż-żerriegħa tas-siġar meta għandi ilma biżżejjed. U niftakar sejjaħt is-segretarju permanenti Gawċi Borda, sejjaħt il-Franco Sargino Nglod dak iż-żmien u sejjaħt il-George Carbone li kien jassistini. Daw kollha ħallew din id-dinja u għaddew għad-dinja spiritwali. U għattilhom ismara jiena irrid nagħmel il-riabilitazzjoni tal-widien u rrid nagħmel riġenerazzjoni tal-cottage farming. Ġifieri ma rridx din l-idea li dal-farms kbar kollha qed niftehmu. U fl-istess ħin ninċentiva l-agriturizmu. Ġifieri fl-istess ħin b'mod iktar organizzat ikun hemm raġuni fejn it-turist f'Malta japprezza l-ambjent u l-karatteristiċi rurali tagħna. U mbagħad niftakar qablu kien għadu Ministru li nospitieri tal-Finanzi kien bagħat miegħu lill-Gabinet members kollha biex infittxu mmexxu l quddiem il-proġetti tal-Protokoll Taljan. Għax dak iż-żmien Malta kellha ftehim, kienet għadha mhux membru sieħ tal-Unjoni Ewropea. Allura kien għad kellha ftehim fuq it-trade reciprocity mal-Italja, ġifieri il-gvernijiet laburisti ta' qabel l-1987
kienu għamlu trattati ma' pajjiżi biex jiggarantixxu n-newtralità ta' Malta. U fl-istess ħin jibbilanċjaw il-kummerċ, ġifieri, pereżempju fit-tmeninijiet aħna konna nixtru biljun lira Maltin. Ġifieri biljun lira Maltin kienu biljun u nofs Ingliżi, jew kienu 5 biljuni Deutschmark Ġermaniżi dak iż-żmien, jew kienu 3.8 biljuni Amerikani, dollar Amerikana, jew kienu 4 biljuni Awstraljani, jew 5 biljuni dollar Kanadiża. U ma ngħidlekx kemm iktar biljuni bil-jen. Se nitkellem bil-memorja. Allura kien qed jgħidulhom ismara, aħna nbigħukom 50 miljun fis-sena Maltin. U intom tixtu, nixtu minn għandkom, u intom tixtu minn għandna 50. Da rridu nibbilanċjaw. U t-Taljani kienu qablu li jagħtu 100 miljun biex jgħinu l-iżvilupp ekonomiku, soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna. Kien hemm kondizzjoni illi kienet tajt il-85% ta' daw il-flus jintefqu l-Italja, ġifieri jekk il-gvern irid jixtri helikopter, irid jixtri patrol boat, irid jixtri xorta jifranka l-gvern. Imma mbagħad kien hemm klawsola illi jekk ikun hemm diżastru ekoloġiku, il-flus 85% jintefqu f'Malta, pereżempju, isir għall-ħares għat-terremot. Allura jien x'għamilt, peress li l-ilma huwa l-ħajja, inti għandek tfal jgħidu ġija l-ilma, dik ir-realtà veru, l-ilma l-ħajja, mela jiena niftakar dak iż-żmien kien hemm Mario Mifsud il-foreman tal-ilma, anke l-kuġin tiegħi Michael Falzon kienu jaħdmu fl-imkien għedtilhom isma' ġibu li ftit fliexken tar-sprinkles tar-Rabat meta tagħlquhom minħabba l-livelli tan-nitrati. Ġifieri aħna kellna sprinkles illi mbagħad jinżlu fl-aquifers tagħna u inkluż imorru ġol-ġibjun ta' Taqali. U daw ġibu li daw l-sprinkles u jien tallajthom hija l-farneżina f'dal meeting biex ngħidilhom li rrid indawwar il-proġett u peress li hemm diżastru ekoloġiku. Importanti li 85 u hekk kien. Ġifieri ġibt kisba biex il-flus jintefqu purament f'Malta. Mbagħad bdejt nagħmel dak iż-żmien aħna bħala gabinett skont Eppildor li kien rapport li għamel il-gvern ta' Fenek Adami ta' qabel, tajjeb, kien stabilixxa illi hemm 800 ruħ żejda fit-tarsari tagħna. Allura jien bdejt dak iż-żmien jidilli Noel Zarpadami kien il-bambejn regola tal-ġenna wkoll, bdejt intieħ il-flus biex nieħu l-ħaddiema. Għaxu kien speċi responsabbli minn Kalaxlok, shipbuilding u dokjet. Għabdejt nagħlem daw il-ħili ġodda. Lil dawk in-nies li l-aktar kienu biex ngħidlek parti minn dipartimenti fejn kien hemm ħaddiema żejda skont Eppildor, tifhem? U bdejt intallagħhom jaħdmu fir-riabilitazzjoni tal-widien biex ikunu huma stess ambaxxaturi tal-ekoloġija f'pajjiżna. Ma mbagħad taf inti l-gvern kellu dawk iċ-ċirkustanzi, il-gvern waqa' tala ninu żammit u rema kollox il-baħar. Ħabib tiegħi wkoll nsellimlu u jalla. Però naħseb il-verità żmien inti semmejt il-one size fits all illum ma jista' tiġi applikata fl-Ewropa u naħseb qed naraw il-konsegwenzi. Ħafna wkoll. Kemm f'Malta u pajjiżi bħall-Ingilterra diġà ħarġu. U għadri jafek jibqgħu żgħirin hekk ikun hemm iktar problemi. Inti kont ukoll kelliem ta' Joseph Muscat għall-iżvilupp internazzjonali. Da x'kien jinvolvi? Ara, jiena niftakar meta fil-2008 tlifna l-elezzjoni. Ma rridx nindaħal min għandu jkun il-mexxej. Għax inti mbagħad tkun ħdimt ma' Mintoff, tkun ħdimt ma' Karmenu, tkun ħdimt ma' Alfred Sant. Allura il-fatt li aħna ma rnexxinix nagħmluha, tifhem illi xi ħadd irid ikompli. U jiena niftakar kont intqajt ma' Joseph Muscat u għatlu ismara. Għatlu tagħmilx l-iżbal tan-nazzjonalisti. Għatlu daqs kemm irridu nimbuttaw l-Unjoni Ewropea, irridu nimbuttaw quddiem l-Unjoni Afrikana. Għatlu għax aħna fiċ-ċentru tal-Mediterran għandna x-xellu kull lemin u bihom irridu nċaċbu. Għatlu u dan nemmen illi jibnik iktar bħala mexxej ta' Partit Popolari u Prim Ministru Popolari f'Malta u lilin. U għall-interessanti li qed tgħidli Joseph Muscat
għallu nikkonsidra. U kien ċempilli niftakar 3 ġimgħat wara għalli jiena tkellimt mat-tim tiegħi u ġbidni din l-idea u sammexxiha. Allura naħseb kien riżultat hekk li kien kellimi kien tafani għall-iżviluppi internazzjonali mediterrani, pereżempju, dak iż-żmien il-Libja meta kien għatem ir-reġim ta' Gaddafi, il-Libja weħedha kienet tagħti l fuq $1 biljun fis-sena flus kontanti għal proġetti tal-iżvilupp fl-Afrika. Ġifieri meta l-Unjoni Ewropea sħiħa kienet tagħti $9 biljun, da waħdu pajjiż waħdu kien jagħti biljun. Issa jiena f'dak ir-wol ta' kellimi għall-International Development Aid ma kontx inħares lejn dak li tħares l-Unjoni Ewropea ovvja. Jiena kont inħares illi nieħu lill-mexxej Laburista jiltaqa' mal-mexxejja kollha Afrikani qatt ma ġie miegħi, imma għamiltu dak ix-xogħol biex fil-konsjenza ma jkolli xejn. Ġifieri jekk jiena laqqajtu u ġibtu l-invit minant il-President ta' Mali, minant il-President ta' Sudan, minant il-President Jonathan Goodluck ta' Nigeria, eccetera, u minn kwalinkwa president li kien hemm, jien dak għamiltu. Issa u nerġa' ngħidlek il-prijoritajiet tiegħu ma jkunux bħal-prijoritajiet tiegħek waqas bħal-prijoritajiet tiegħi. Jiġifieri nifhimhom dawn l-affarijiet mhux qed nikkundannahom xejn minn da. Imma ma żviluppax il-ħaġa, ġifieri mbagħad Joseph Muscat kienu wkoll qal illi 15-il sena kienu huma biżżejjed fil-politika tant għamel l-istess ħaġa u wara 15-il sena warrab. Jiena informajtu li nikkondividwi ma' dak il-ħsieb, qed tifhimni, u bdejt nara kif inħalli spazju għal ħaddieħor. Fil-fatt ikkontestajt l-aħħar elezzjoni tal-2013 u rrispettaw anke n-nies tar-Rabat u anke l-bdiewa u anke r-raħħala tad-distret għax ma tallawx lili. Ġifieri u mbagħad hemmhekk kien il-mument li jiena speċjalaqt il-kapitlu politiku, però komplejt naħdem għal dak li nemmen. Ġifieri il-ġid tal-umanità jien ma nistax jinteressani biss biex inġib il-vot nkun fil-politika, ġifieri komplejt wara u għamilt ħafna affarijiet. Pereżempju llum ġibt miegħi nippreżentawlek dan ara l-ewwel kollezzjoni tal-arti tal-omja Maltin. Din hija kontroversja sħiħa. Ġifieri jiena dejjem nitlaq mill-punt illi b'diżabilità jew le hemm soċjetà li la tikkomunika mad-dawl li jagħmel sens għal saħħitha d-dawl naturali. U lanqas tikkomunika viżwalment mal-ambjent ta' madwarha. Allura dik l-arti ġejja minn kreattività artistika ta' moħħ illi dik is-siġra ma rax tiċċaqlaq, dawk il-movimenti ta' sħab ma jarahomx, dawk il-movimenti ta' wiċċek jew dawk il-movimenti tal-kulur jew tal-ħwejjeġ ma jarahomx, imma jipprova jimmaġinhom u jpinġihom. U dik hija niftakar meta kont qed inkellem il-lomja u anke xi esperti tal-arti li jaraw, ma kif tippretendi għattilhom isma' ejja ngħidu li ħanpinġu l-Alla. Xi ħadd jarah lill-Alla? Min jara? Għax min ma jaraħx nifhem. Imma min jara aħna naraw lill-Alla mhux nimmaġinaw ma napinġi l-Alla. Kif timmaġinaw? Kif timmaġinaw? Hekk l-ispirazzjoni tal-arti tal-omja. Issa ma tistax tħares lejn l-arti ta' bniedem ma minn punto di vista li inti tara. Mhux hekk. Għax allura bir-rispett kollu inti tkun. You get my point, mhux jien. Issa inti ovvjament attiv ħafna fis-settur tad-diżabilità fil-fatt għamilt il-Fondazzjoni Visual Non-Visual Network u t-Torbol Society. X'inhuma daw? U x'ġalek tgħin lin-nies li għandhom nuqqas fid-dawl? Issa kien hemm xi ħaġa triggerjatek jew Jiena fl-opinjoni tiegħi inħoss li huma l-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. In-nies omja, in-nies nieqsa mid-dawl għax number one anke xjenza medika tistabbilixxi li l-moħħ umani 80% tiegħu jiżviluppa bil-vista. Ukoll ix-xjenza medika tistabbilixxi illi d-dawl naturali bħalma jagħti l-enerġija
lill-bniedem, ċoħ lid-dinja, jagħti l-enerġija lill-bniedem. Ġifieri bniedem għami mhux jingrana, mhux jaraħ dak id-dawl lanqas. Allura f'da sens b'diżabilità jew le, jiena qed nifhem li hemm soċjetà li naturalment trid tkun mhux biss inkluża, imma wkoll attiva biex iġib il-qudiem ir-realtà tal-ħajja tagħha. It-Torbol Society of the Blind għandha l-isports. Ġifieri għandha l-lob tal-ballun bil-ġonġol fejn inti għalkemm Tuża smieħ iktar. tisimgħu tisma' il-ballun. Imma qed tilab l-isports. U sport ieħor illi jista' jagħmel sens. Il-Visual Non-Visual Network imbagħad jamplifika iktar dak li huwa l-ħajja ta' kuljum. Pereżempju, bħalissa wasalna biex nagħmlu proposta lill-deputati kollha tal-Parlament Malti biex jibda l-screening tal-katarretti ta' persuni omja. Għaliex? Għaliex ix-xjenza medika s'issa l-awtoritajiet tas-saħħa, l-awtoritajiet li jħarsu drittijiet ta' persuni b'diżabilità eċetera f'pajjiżna mhumiex jirrealizzaw li minnu blind ma jistax jinduna li għandu l-katarretti. Bravo. Allura xiġri meta jinduna jkun tar twist minħabba uġieħ li jħoss. Mbagħad ikun hemm kif naqbad nispjega, ikun hemm aġenda, ikun hemm waiting list li u ma jkunx wieħed minn tal-prijorità diġà telef id-daw tajnejh, allura professur jgħidlek jiena isma' min barra minn fuq kulħadd jista' jitlef id-daw, jien irid nħossib ma tihom xort laqas. U naturalment il-konsegwenzi mbagħad jikbru u jkunu diffiċli ħafna, jibdew bagħtu minn ħarċib kbir ta' weġeħ ta' ras, minn ħarċib kbir fil-wiċċ u ħafna drabi ma jkunx possibbli li toperhom għax tisfigurawhom is-sistema. Ma allura qed naslu biex nagħmlu dan il-punt. Pereżempju, milux laqatni ħafna kumment ma nafx jekk hux veru jew għax illum hawn ħafna media fejka, fake media, u laqatni ħafna il-kumment tal-isqof pereżempju fejn qal isma' dil-greedness kollha. Jiena nixtieq permezz tal-programm tiegħek anke tagħkom jekk tistgħu twassluh dal-messaġġ. Jiena ili snin nitħabat biex il-kappella tal-Pwali saw ta' San Blast. Qiegħda taħt il-buskett eżatt u bejn iċ-ċentru ta' San Blast. Dika il-Knisja kienet ħadet il-fondi tal-Unjoni Ewropea biex irranġata u mitluqa abbandonata. Issa jien irid nagħmilha kappella attiva din. Fejn hemmhekk ikollu l-ewwel wirja permanenti tal-kollezzjoni tal-arti tal-omja Maltin. Ikun hemm il-qudies li ssellem il-istaġun, eżempju x-xitwa, imbagħad ir-rebbija, u mbagħad is-sajf, u mbagħad il-ħarifa u nagħmlu quddiesa biex insellmu lill-istaġuni u tkun kappella magħrufa biex tilqa il-persuni omja hemmhekk, ġifieri ikollna kappella flok dedikata għal qaddis għall-argument, tkun dedikata wkoll għal persuni omja. U għaliex qed ngħid hekk, għax inti tittara kif iġġibhom il-quddiem f'dik li hija preżenza tal-ħajja ta' kuljum. Tinsiex minnu blind magħluq proġunier ħafna drabi ġo daru. Tqis minna it-tużżana li għandhom guide dogs jew it-3% fid-dinja li għandhom il-guide dogs qed niftehmu qis il-kumplament. Mhux hekk għalhekk hemm Ġifieri inti se toqgħod tistenna 100 sena oħra ta' guide dogs biex ikollok 6%? U ġiex tużżani f'Malta, x'naħseb f'Malta tużżana blind. Ġifieri, imma inti trid tifhem li kull zebra crossing tal-bliet urħula tkun b'xi mod jew ieħor fejn hemm residenti persuni omja aċċessibbli. L-istess il-bankina qegħdin nitkellmu pereżempju bħalissa mal-MEPA għaliex l-aċċessibilità illi l-MEPA tipprattika mibnija mill-2011 il quddiem. Ġifieri u ftit hemm dwar l-aċċessibilità kif tista' tikkumplementa persuna nieqsa mid-dawl. L-istess qed immorru u qed naħdmu tajjeb ħafna mal-Ministru tat-Turiżmu. Jiġifieri l-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo
insellimlu minna u bumilta kbira. Femni ħisma ma jistax ikun illi għandek Smart City jintefqu dawk il-flus. Għandek lukanda jintefqu dawk il-flus kollha fil-refurbishment u jkollha buttuna fil-lift bil-braille u bl-speech u dik l-unika forma ta' aċċessibilità illi jkun hemm mal-persuna nieqsa mid-dawl, persuna blind, persuna għamja sejħilha kif inhu komdu għalik. Għalli allura x'qed tipproponi? Għatlu jien ngħidlek x'qed tipproponi, jekk taqbel imma ejja naqblu llum. Għalli iva ta'. Għalli għajdli jekk naqblu llum. Għatlu veru għatlu mela li ngħidlek. Għatlu jiena qed nipproponi meet and greet. Li aħna nagħmlu courses, workshops, bil-management u l-istaff, ġifieri il-middle management, eċċetera. Biex il-persuna fil-lukanda, il-dipartimenti, chambermaids, barmans, waiters, eccetera, ikunu knowledgeable biżejjed jikkomunikaw ma' persuna għamja. Għazdi la satara l-platta qoddima, la satara lilek, la satara l-mejda, you get my point? Allora, dawn huma affarijiet li nkomplu ntejbu l-prodott turistiku, nollu l-standards tal-Malta Tourism Authority fl-istessin, nirrispettaw il-liġijiet tal-pajjiż dak li huwa inklużjoni s-iktar attiva u niftħu l-parametri biex l-omja jkunu fl-aġenda għas sostenibilità tat-turizmu. U għakollu fil-verita sens komun. Suppost, imma u Alla jbirek qabel u dan il-miliet tajna l-awards lil-management u l-istaff tal-Preluna Hotel. U tajna wkoll l-award lil Bolt Malta. Għax bdejna nedukaw ukoll il-taxi drivers, il-cab drivers, kif għandhom ikunu knowledgeable biżejjed jikkomunikaw ma' persuna għamja. Xi ħaġa proset ovvjament. U ir-raġuni li morna il-Preluna għax hemmhekk hemm zebra crossing quddiem dik il-hotel li tiġi fl-isbaħ promenat ta' Malta. Li wkoll dik il-promenat mhix aċċessibbli għall-omja. Allora jekk aħna li fid-dinja u 300 miljun turist u li jissanna l-liġijiet ta' social entrepreneurship u social business, aħna rridu naraw kif nkunu ta' support lejn daw il-persuni omja biex huma jiddiversifikaw l-iżvilupp intraprenditorjali. U għandna Liliam Staffrace impjegat mal-VO tagħna li qed jesperjenza u jieħu il-maturità mill-aspett intraprenditorjali. U nistiednek biex jekk inti għandek l-interess ejja u waħdem magħna ħalli naraw wieħed mill-aqwa intraprendituri nieqsa mid-dawl. L-Italjani produċew il-buċelli u aħna nipproduċu l-aqwa intraprenditur nieqes mid-dawl għandu 22 sena. Proset ħafna ta' dil-biċċa u anke proset lill-Ministru li ovvjament aċċetta li xi ħaġa tajba għandna ngħidula tajba u jalla ikun hemm iktar għax ovvjament kulħadd għandu id-dritt li igawdi l-ħajja tiegħu fl-aħjar mod li jista' u kif qed tgħid inti ikonna wkoll niche tourism jista' jkun. Ekku. Foldri. Għandek 300 miljun, ġifieri inti dawn jekk tifhem per household għandhom familja daw, mhux hekk għandhom ħuthom, għandhom missirietom, għandhom ommijietom, you get my point, għandhom il-kuġini, għandhom in-nanniet, ġifieri inti qed tilħaq marketing ta' biljun persuna permezz tal-Beyond Light Tourism minn biljuni popolazzjoni fid-dinja. Għandna wkoll il-Mediterranean College Beyond Light. Għax aħna l-idea tagħna fil-Visual Non-Visual Network hi illi pereżempju nissapportjaw l-awareness, l-edukazzjoni sejħela li titinti ta' min jara. Pereżempju għandna proġett interessanti mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Qed inqasmu bdejna mill-Rabat kombinazzjoni Middle College School. Qed inqasmu il-Braille alphabet f'kull klassi. Qed inqasmu il-Visual Non-Visual Test biex student jikteb ismu. Forsi tispjegalhom in-nies il-Braille alphabet x'inhu wkoll ħalli. Mhux kulħadd jaf. Il-Braille huwa tip ta' alfabet issa jintuża jew le llum. Imma bħaċ-Ċiniż, ġifieri l-Ċiniżi għandhom l-alfabet tagħhom u l-omja wkoll għandhom l-alfabet tagħhom. Imma l-alfabet tagħhom mhux jinkiteb jinħass bid-dots. Allura aħna l-iskopu illi s-soċjetà u l-ġenerazzjoni futura
tkun iktar mill-bank tal-iskola konxa ta' realtajiet li l-omja jgħixu kuljum. Allura jekk għada pitada sa jkunu periti, sa jippjanaw bankini aħjar, għax dak is-sens ta' valur lejn is-soċjetà li tgħix li hemm id-dawl qiegħed hemm u mbena mill-livell sekondarju. Jisu għattejt għandek teknokrat, hekk jiġi fuq dak għax ovvjament Qed jagħmlu test ukoll visual u non-visual, ġifieri jekk iżommu mal-Juventus jikbu l-Juventus, jekk iżommu mal-Liverpool jikbu l-Liverpool, imma mbagħad jalqu għajnejhom u jippruvaw isibu dik it-tip ta' karta. Biex din l-insensittività illi bniedem blind tridu indipendenti imma mbagħad bil-forsi ġalu jkun pendenti għar-reġim li jagħmel u jimponi min jara fuq min ma jarax, you get my point, jew le. Forsi ikun hemm alternattivi differenti kif dan isib saqajh iktar biex il-bniedem blind ma jħossux. Kemm jista' jkun jgħix ħajja normali. Ikun jgħix iktar indipendenti u jkun hemm iktar elementi pereżempju ta' one-stop shop fejn jidħlu dawn il-kategorija ta' nies. Għaliex aħna qed inħadmu l-blind pereżempju, il għaliex inti jekk umorna mal-cab drivers, għax inti tista' tkun b'diżabilità u issuq karozza, inti tista' tkun b'diżabilità u isservi biex ngħidlek f'post prominenti ġo hotel, qed niftehmu, imma peress li ma jkollokx il-vista ma tistax issuq. Allura qed ngħidu isma' jekk aħna nagħmlu dan il-meet and greet, il-bniedem li hu nieqes mid-dawl sa tih inċentiv ta' xogħol li mhux bil-fors, you get my point, irid joqgħod magħluq ġo uffiċċju, imma marru ltaqa' kif qed nagħmluhom morru l-iskejjel. Pereżempju, fl-iskejjel sa nibdew nagħmlu il-courses, il-workshops għal l-edukaturi tal-PE biex ikunu biex ngħidlek mhux biex ikunu kapaċi wkoll jedukaw kif student isuq rota tandem. Rota tandem hija rota waħda b'żewġ roti, però mbagħad ikollha żewġ pedali, żewġ sit u żewġ steerings. Allura f'dan il-każ inti qed tinċentiva l-outdoor sports u l-sport inklusiv bejn bniedem visual u non-visual li wkoll jikkontribwixxi biex jagħti dinjità aktar ix-xogħol u dinjità aktar fl-aġenda tal-pajjiż għal dak li huwa inklużjoni soċjali ta' bniedem blind illi tajjeb jew ħażin dan jgħix differenti minn kwalinkwa persuna b'diżabilità jew xorta oħra. Ovvjament semmejna dal-punt tajjeb ħafna li qisu fit-turiżmu sibtu għajnuna tajjeb u mill-ewwel, però mbagħad f'affarijiet oħra ssibu xi burokrazija biex aħna magħrufin li naqra kultant inġebdu saqajna biex issir xi ħaġa. Issibu xi burokrazija fimt li biex iġġib forsi permessi jew tagħmel xi affarijiet fejn dawn in-nies jistgħu. Ħafna u ħafna. Nsibu anke arroganza. Isak iktibli qiegħed quddiemek qed infehmek. Issa dan li tkellimt miegħek huwa kritika jew kien oġġettiv, pereżempju kemm jiena. Oġġettiv. Jiena hekk nitkellem quddiem Ministru, hekk nitkellem quddiem Segretarju Permanenti, hekk nitkellem quddiem Kummissarju. Okay, u hekk nitkellem il-ħin kollu. Ġifieri allura daw għax ma jfollowjawx il-Ministru tat-Turiżmu pereżempju li jekk hemm xi ħaġa li tagħmel sens. Għamilha. Pereżempju aħna bħala VO investejna aħna biex ġibna ir-roti tandem minn barra. Allura jien li kont deputat ta' 22 sena, servejt fil-Parlament ta' 22 sena, li kont Ministru, jien li qabel fil-politika wara l-politika komplejt naħdem għall-omja, m'għandix ikolli daqsxejn ta' simpatija mill-qbija tal-Ministri l-oħra, pereżempju. Aħna tlabna lis-Sindku tal-Imdina, okay? U s-Sindku tal-Imdina u il-Ministru responsabbli mill-drittijiet ta' persuni b'diżabilità għax meta kienet Ministru responsabbli mit-turiżmu ma laħqet tagħmlet xejn. Fuq non-visual tourism kif għamel Mr. Bartolo. U laqqas is-suċċessur ta' warajja ma kien għamel
Konrad Mizzi, imma Clayton għamel. Aħna tlabna biex il-Gazino Notabile ir-Rabat ikun il-post fej ikun hemm il-kollezzjoni tal-arti tal-omja Maltin. U l-omja wkoll hands-on jaħdmu hemmhekk, jagħmlu l-iskultura, jaħdmu l-foqqar, jaħdmu ċeramika u jpinġu u jiltaqgħu mat-turisti għax jiġu. Mhux hekk le kollox imbagħad ħabel wieħed. Imma dejjar, issa tawulna l-jumejn fil-ġimgħa. Mela inti immaġina inti tkun Ministru tarma malajl l-amara. Taħli. Orrajt u l-files, whatever, un bat, wara jumejn terġa' żarma u terġa' tarma. Net insensitività kbira. Imma għar minn hekk, aħna tlabna, per eżempju, hemm il-kamra taħt il-mina tal-Griegi dejjem magħluqa qiegħda storbis biex almenu jtuni lilna. Tajt innix inti. Ġifieri, naħseb jiena nasal biex ngħid illi rridu nagħmlu sforz li nerfgħu surtna. L-Knisja tagħna tallimna kull nhar ta' ħadd jiena ma tantx immur imma niftakar sew li tgħid tallimna ħtija tiegħi qabel nibdew ħtija tiegħi u l-akbar ħtija tiegħi ngħid jien. Ġifieri jiena naħseb b'dal mod jekk aħna hemm xi ħadd li qed jitlobna xi ħaġa u nippruvaw nieħdu dik ir-responsabilità li nifhmu profondament flok ngħajruh li jrid xi ħaġa individwali kif qed jiġri. Illum hawn ħafna nies igergru. All right, għal ħafna affarijiet jgħidu n-nies għandhom bżonn l-affarijiet personali tagħhom, le mhu veru xejn. Jiena qatt ma kelli ġob mal-gvern. Meta spiċċajt qatt ma tlabt li nkun xi ħaġa, ġejt offrut f'Settembru tal-2013 biex inkun skrivan ġo dipartiment li tiegħu kon Ministru u ħassejt li ma nkunx komdu. Ħassejt mhux rispett li tibatni skrivan ġa dipartiment li tiegħu kont Ministru, kont wieħed mill-aħjar Ministri tal-Agrikoltura, jgħidu l-bdiewa, mhux jien, jgħidu l-bdiewa Ġifieri, you know, il-verità ta' minn iktar maħbubin flimkien. Ġifieri il-verità tneħħi dik iż-żabra li aħna jkollna bżonn biex ngħixu iktar umli ma' xulxin u nreddu iktar mhux hekk rispett reċiproku lejn xulxin. Marbut mal-verità però, mhux mal-opinjoni individwali ta' dak li jkun. Għax jiena jekk qed nitkellem fuq bniedem blind, jiena aqqas fl-istorja tal-familja ma kelli nies li tilfu għajnejhom. Issa nista' nitilfu jien illum. Mhux hekk imma ovvjament. Qed tifhimni? Però m'iniex nagħmel hekk jien għax għandi l-interess tiegħi personali kif ħafna qed jgħidu li tgerger li hawn huwa individwali, personalizzat, mhu veru xejn. Itgerger li hawn huwa għax ċertu affarijiet ma jimxux għax il-bniedem imħabbad bil-prijoritajiet tiegħu hekk għandu jkun, però mbagħad ma nistgħux nippermettu li prijoritajiet oħra jaqgħu lura. Pereżempju kif qed nispjegalek fl-screening tal-katarretti. Iwa allura Nowell Farrugia, iwa allura l-Visual Non-Visual Network iridu joħorġu b'dawn l-affarijiet. Allura kif naqbad nispjegalek jien? I mean għandna ilu jkollna gvernijiet Maltin aħna qed niftehmu jew le mill-indipendenza u minn qabel allura ġifieri ma rridx nitfa' fil-kobba jien qed tifhimni u fil-basket dawn l-4 snin tal-Prim Ministru Robert Abela għax mal-Prim Ministru Robert Abela nikkomunika b'limej regolari u ngħidu ħafna mill-idejat tiegħu hekk nagħmel kif nagħmel anke mad-deputati nazzjonalisti. Kif nagħmel ma' Evan Barton. Kif nagħmel anke pereżempju li konna żornieh ukoll meta laħaq il-mexxej tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech għaliex jekk jiena qed immexxi l-idea kif l-omja jkunu aktar inklużi u jkunu b'mod aktar attiv u anke parti mill-aġenda tal-pajjiż, inti tittifhem li għandek rasek fin-nofs u xelluk il-lemin tidhom it-tnejn għar-riżultat. Ġifieri il-lemin jitla fil-gvern mingħajr l-appoġġ tax-xelluk jew xelluk jitla fil-gvern mingħajr l-appoġġ tal-lemin, ħorrox borrox jgħaddi kollox. Ġifieri u qatt ma hu matur illi inti fil-fatt meta pereżempju tkellimna mal-Prim Ministru fuq is-Safe and Hygienic Pedestrian Management biex fejn huma residenti persuni blind ikun hemm aċċessibilità iktar komda.
Għax pereżempju inti ħriġ bil-kelb għall-argument tiġi ħafna di, ma tkunx taf li hemm persuna blind b'xi mod jew ieħor il-kelb ħammeġ inti nsejt, da ħareġ miskin jew ħarġet miskin, rifsitu daħlitu fit-taxi tat-taxi ma tkunx taf qabli tat-taxi nduna wara xi siegħa, daħlet fil-komun, marret fuq il-lift, ħamġet il-komun, ħamġet il-lift, ħamġet l-uffiċċju mbagħad ċemmitu jekk jinsiet jew nesa l-blind u ġilura u kien hemm dak il-ħmieġ, daħlu miegħu id-dar. Allura qed ngħidu pereżempju hemm lambretta eliba bil-bastun jew elbida bil-bastun di m'għandix insurance. Inti li tkun ipparkjajt il-lambretta f'dak l-ispazju għandek dritt ukoll skont in-normi tal-lum, you get my point jew le. Mela dik ma tarax il-lambretta jew dak ma jarax il-lambretta elibilek, inti il-ġirien qallek isma' dak elibilek ta' Noel inti mort irrapportajtu dak irid iħallsek lilek taħsara li għamillek, you get my point jew le. Allura kellimnieh fuq ir-rigward ta' safe and hygienic pedestrian management dan ir-rigward. Qegħdin bħalissa f'diskussjonijiet mal-MEPA wkoll. Il-MEPA għal xi żmien kienet taħt il-Ministru Zinzo fehmnieh dwar dan imma ma kienx il-prijorità tiegħu. Issa naturalment il-MEPA qiegħda taħt minħabba rixef li saret taħt Ministeru ġdid u qed nerġgħu nieħdu l-istess ċans. Jalla forsi. Jalla naslu għax importanti għax inti titqis li qed iżid is-sapport biex persuna almenu tkun taf li tista' b'mod indipendenti timxi fuq dik il-bankina. Ipprova ifhem il-biża' ta' dawn in-nies. Il-biża' li jkunu maħkuma minnha. Tipprova timxew biża' li ħateqleb dik li se teqleb l-oħra. Le fil-vera l-lum bit-traffiku li hawn ukoll laqqas. Ħatweġġa l-hawn ejja ngħidu mhux traffiku fuq bankina qed nitkellmu. Jiġifieri hemm importanti li anke is-soċjetà per se tifhem x'qed ngħidu li b'diżabilità jew leha hemm nies li ma jikkomunikawx la mal-ambjent ta' madwarhom u lanqas mad-dawl. Jiġifieri tixel jew titfida mhux qed jikkomunika ma' dak it-tip ta' element u allura dan irridu niddefinixxuh, jiġifieri rridu nisimgħu minn Noel Farrugia, le x'tisma' minn Noel Farrugia, dak ħilu, dak ma jafx qed jgħid, dak jistordik iġennek ipaċpaċ fil-vojt biss, ma importax imma ħseb x'qed ngħid jien. Ħalli bil-kapaċità tiegħek intellettwali inti tasal biex ikollok soluzzjoni. Mhux tgħid kif idejjaqni u kif idardarni u kif imarradni. Għaliex għax fir-realtà kif qed ngħidlek is-sostenibilità hija xi ħaġa li tosbor biex inti dejjem toħroġ l-aħjar tal-warda, l-aħjar tax-xitla, l-aħjar tal-prodott finali. Alright, issa tul is-snin li lektejn il dawn in-nies inti. Rajt dal-aħħar għax nafu li l-mediċina u t-teknoloġija qed tkun rapida ħafna tiżviluppa. Hemm xi tagħmel il-ġurnata għal dawn in-nies li tipo forsi biċċiet minnhom jistgħu jaraw jew xi ħaġa bit-teknoloġija u l-mediċina. Ma tħanniex fuq dak l-aspett tal-mediċina. Ġifieri wasalna sal-mument tal-katarretti għax aħna organizzazzjoni volontarja. Mhux hekk lele ovvjament il-volontari. Però wasalna f'xi ħaġa interessanti. Fejn qed nitkellmu fuq il-well-being issa, mhux il-wellness, il-well-being. Mela pereżempju s-Segretarja Ġenerali tagħna Marija Elic kienet tgħix ġol home għandu Nanċ. Żejtun, Dar Nazzaret. U kienet tgħix ma' persuni b'diżabilità oħra, inkluż b'diżabilità mentali. Marija Elic kienet spiċċat tieħu 14 il-doża kuljum. Titfixkel tagħżilhom. U kelli suspett kif jista' jkun illi tkun qed tagħżilhom hija tkun tittażilhom hija eċċetera u bil-raġun. Kienet marida bit-tajroid kellha ċertu ċirkustanzi. Aħna għamilna proġett magħha fuq medda ta' 3 xhur fejn għedna isma' ejja ntuha l-ikel frisk u biddinniela l-ikel. Ġifieri ma kienx tieħu corned beef, ma kienx tieħu ton ta' żejt, ma kienx tieħu ġobon, kienet tieħu pereżempju feta cheese. Imma ma kienx tieħu ġobon differenti. Pereżempju kienet tieħu ħuta friska, imsajra, imma ma kienx tieħu ton ta' żejt. U
tajni la ħafna mill-ikel illi normalment kien ikun frizzat, eccetera, u bdejna nsajru l-affarijiet friski. Alla jbierek illum ma tuħux mediċina waħda. Il-zokkor stabli, il-pressjoni stabli, il-thyroid stabli. Għazgur, għara xajnuna. Però insajrula l-ikel frisk. Ġifieri kif per eżempju insajrula ikel li ma jaqbilx magħha, per eżempju bħat ġiġ, tinduna illi Għanda l-problemi. ma tkunx komda, xit-tiġiġ per eżempju ma jaqblux magħha. Il-laħam ta' tiġiġ ma jaqbilx magħha, għax għamilna testijiet profondi. Minn dak il-att, iva, avvanzati ħafna ħna, iktar anka mill-isptar. Użgur, le, għax daw l-affarijiet. Għax inti l-isptar iktar ma għandek shelf life. Iktar ma għandek shelf life. Qed niftehmu iktar ħajixtrih il-prodott, u l-prodott iktar ma fih shelf life, iktar fih zokkor. Mux jak. U iktar fih saċuret. Melħu minn kollox. Moħbija meta jkun preservat, ġifieri, però inti mbagħad meta għandek prodott frisk, ma tistax tużax għax il-minerali, il-brix levels li jżommu shelf life it-twal tal-prodott Malti, mhux qiegħda hemm għax għandek bidja intensiva u mhux iggerjata il-pastarda niftehmu jew le. Issa qabel pereżempju fl-agrikoltura, għax l-agrikoltura hija mediċina, ġifieri your digestive system supply energy to the brain keeps 6 hours and he will distribute it to the rest of the organs. Ġifieri hekk it-tabib jgħidlek kull qabel tul mediċina. Mux jak. Sakemm ma jkunx probiotik u ma jagħmilx sens li jieħdu mal-ikel għax ġifieri ma tistax ma tmux għall-ikel fejn il-mediċina. Ġifieri qabel pereżempju l-agrikoltura kienet kellek dak il-prodott ta' wiċċ wieħed il-bali konna ngħidulu u l-prodott saqwi intensiv. Illum kollu ġie hekk il-bali sar saqwi. Kulħadd tagħmel l-ispiri whatever you get my point, allura inti ir-raba m'intix isserħu, il-ħamrija m'intix isserraħa biex tirriġenera lura dawk il-minerali ħalli mbagħad inti wara li kabbart il-karrotti tkabbar il-kaboċċi jew tkabbar il-ġidra. You get my point? U dan huwa parti mill-affarijiet li nemmen jien li rridu jkunu d-diskussjoni tal-pajjiż. Bejn l-organizzazzjoni tal-bdiewa, bejn il-kooperattivi tagħhom, bejn l-università, bejn il-kulleġġi, bejn l-Istitut tal-Agrikoltura, bejn l-Agriculture and Business Studies li għandna fl-iskejjel, ġifieri dina tkun diskussjoni sħiħa f'parametri qed tifhimni biex l-affarijiet ikomplu mixin il-qudiem. Ġifieri jiena qed nagħti opinjoni għaliex finalment huwa l-aqwa pedament. Ġifieri jekk sa tinvesti, aħjar tinvesti f'pedament tajjeb ħalli ma jkollokx inkwiet. Mela, ħanaddu għall-aħħar domanda żgħira fl-aħħar inti illum il-ġurnata għal-politika magħluq kompletament jew il-futur ma tafx jista' joffri. Ifhem, jiena tfajta bil-konkrit. I sealed it. U I sealed it għax jekk sa noqgħod ikolli l-ħsieb biex inweġġa' qalbi. You get my point, ġifieri għax meta inti tagħmel ħsieb u forsi ma jkollokx is-support, you get my point jew le, inti tweġġa'. Għajja ma rridx noqgħod la nweġġa' lili nnifsi, la weġġa' lil uliedi u laqqas inweġġa' minn aħjarni biex noħroġ biex jien għandi ħafna. Hemm bżonn, imma jien irid nifhem li 15-il sena kienu aktar milli biżżejjed. Ma nistax immur lura bid-deċiżjoni li ħadd. U nċorta tagħmel ġid u li tixtieq volontari. Xorta dak il-politiku li jafuni dedikat għalihom, jiena niddedika il fuq minn 15-il sija kuljum għal dak xogħol li volontajr qed niftehmu, ġifieri u nitħabad veru. Ġifieri xorta minn dak il-lat, xorta min jaf nissisti għan-nies, xorta bad nissisti għan-nies. Mhux hekk. Ġifieri il-politika. Ma m'għandekx il-ħess li eżatt, bravo, dik, m'għandekx dak il-ħass għax
Il-politika ġib ħafna pressure. Le, mhux hekk pressure mart kollox. Nsellem jien il-kun minnu fil-politika u nappella l-ċittadini li jgegu kollha kontra il-politika. Ġifieri il-pressure li inti il-politika ġib magħha hija enormi. Ġifieri jiena il-fatt li jrid immexxi l-finanzi tal-pajjiż, il-fatt li jrid nara kif jien stess nkun ta' interess għal ħaddiema tiegħi li l-gvern qed iħallas biex jagħtu kontribut lin-nazzjon biex jieħdu dik il-paga d-dar. Meta inti jkollok varru lejn l-umanità u tapprezza l-umanità, dawn l-affarijiet ipoġġu sens ta' responsabilità kbira fuq hekk. Però mbagħad hawn minnu kapaċi jissepara l-idea mill-emozzjoni ħafna iktar minni. Ġifieri jekk qed jaqaħajtu warrablu jħalli jaqa'. Flok jara kif jinfurzaħ. Dak napprezzaħ ukoll, dak napprezzaħ ukoll. M'għandniex bżonn imma nisubba tek imexxu, ovvjament għandna rid tkun hemm il-passjoni fi qalbek. Imma ssib ħafna minnhom, Ma Noel nirringrazzjak ħafna kellna programm verament interessanti, għaddejna numru ta' suġġetti u nerġa' nistiednek voldi li m'għandhomux hekk alla jrid niddiskutu issues oħrax, verament għandek ideat interessanti u jistgħu jkunu ta' ġid tal-komunità fl-aħħar mill-aħħar li. Ħanejlek x'nagħmlu allura fuq il-punt li qed tgħid inti. Dal-aħħar kont il-Mosta. U bdejt nintaqa' ma' xi mostin u għedtilhom isma' fil-Knes jorganizzaw ħafna kunċerti, anka rock mass, eċetera. Għax ma nagħmlux ice skating fil-Knisja tal-Mosta u nagħmlu festival sabiħ internazzjonali f'kull kategorija. Naturalment għal komunità reliġjuża mhux hekk nisranija, eċetera, u b'mod fejn ikun hemm kunċert miż-żewġ banet li hemm Santa Marija u allura ikun parti mill-kalendarju turistiku. Min jafx nistidnuhomx. Nistidnu l-Kappillan dal-boħra, nistidnu l-żewġ każini tal-banet, nistidnu xi ftit dilettanti. Għax dik id-diversità u dialogu qed tifhimni biex jaqgħad iktar ir-raħal u biex ninċentivaw it-turiżmu f'Malta jagħmel sens. Inti m'għandek silġ, imma llum tista' tirranġa biex ma tagħmilx ħsara lej il-valur storiku li hemm u tkun xi ħaġa l-professjonali, ġifieri għal daw championships dinija qed niftehmu jew le. Imma għandek xi ħaġa ġdida, ġifieri sar b'mod b'hemm xi għalfejn toqgħod bil-fors tagħmel kunċert għall-argument fuq il-fosos qed niftehmu għax m'għandux ikun kunċert din id-darba kunċert tal-ice skating, ġifieri xorta għandek il-banet, hemmhekk idoqqu u inti qed tieħu l-opinjoni u flok toqgħod tbiddel ftit l-aġenda tal-pajjiż qed tifhimni kulħadd igerger kontra dak u kontra u għalmenu il-Knisja l-Kompla il-Knisja kbira minħabba l-kopla tagħha, eċetera, u naħseb xi ħaġa bħal di tagħmel ħafna sens għax mingħajr ma trid tkompli tolli isem Malta u x'veru u tkompli tolli xi ħaġa differenti u nkunu innovattivi speċjalment quddiem ir-realtajiet tal-ħajja ġifieri parrokjali tagħna. Mela nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nħeġġeġkom biex terġgħu tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.